L-analista finanzjarju John Cassar White jgħid li ċertezza fit-tmexxija tikkontribwixxi għaż-żieda fl-attività ekonomika f'pajjiżna. Ċifri tal-Uffiċju Nazzjonali tal-istatistika jikkonfermaw li fit-tielet kwart ta' din is-sena pajjiżna rreġistra żieda ta' 3.8% fit-tkabbir ekonomiku meta mqabbel mal-istess perjodu tal-2012. Mitlub jikkummenta dwar l-istatistika ppubblikata, Cassar White qal li dan huwa inkoraġġanti ħafna u li mit-tkabbir ekonomiku rreġistrat qed igawdu kemm il-ħaddiema kif ukoll l-investituri. Huwa faħħar ukoll l-isforzi li qed jagħmel il-Gvern biex jikkontrolla l-finanzi pubbliċi u d-deficit tal-pajjiż. Interessanti wkoll li dan it-tkabbir ekonomiku qed isir anke f'kuntest fejn il-finanzi pubbliċi qegħdin juru li qegħdin iktar ikunu kontrollati. Qed nitkellem in partikolari għal deficit illi issa qiegħed ikun kontrollat aħjar milli forsi kien qabel. L-analista finanzjarju Cassar White semma kif pajjiżna jista' jibqa' miexi fit-triq it-tajba u jikseb aktar riżultati pożittivi fil-futur. Jien nara ħafna sinjali pożittivi. Naturalment hemm areas li rridu nibqgħu nifokaw fuqhom bħalmat illi nkabru l-investiment u illi jekk jista' jkun dan investiment ikun orjentat l-iktar għal l-industri li esportaw illi huma peress li għandna ekonomija miftuħa importanti ħafna lina. Al kuntrarju minkejja dawn iċ-ċifri, il-Partit Nazzjonalista għażel li jinjora r-realtà u jibqa' jippersisti fil-kritika negattiva tiegħu.